Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura il-proġett ta' reġenazzjoni ta' Ġnien Spencer fil-Marsa. Dan il-pulmun aħdar fil-qalba ta' din il-lokalità tkopri żona ta' madwar 11 il-tomna ta' art. Dan il-proġett jippromovi b'mod b'saħħtu il-prinċipju ta' sostenibilità fosthom sistema tal-ħażna tal-ilma u li fl-istess ħin tinfiltraħ. Dan flimkien ma' tħawil taqrib is-6,000 arbuxell u 6,000 pjanta oħra flimkien ma' bosta siġar u sistemi li jiġġeneraw l-elettriku mid-dawl tax-xemx. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru irrimarka s-sodisfazzjon tiegħu għat-tlestija ta' dan il-proġett fil-qalba tal-Marsa huwa innota li deċiżjonijiet tal-passat kienu qiebsa mal-poplu Marsi u llum Gvern Laburista jemmen fil-Marsa. Hawnhekk bħala eżempju semma l-eluq tal-Power Station. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jwettaq aktar spazji miftuħa. Spjega kif il-budget għas-sena d-dieħla żied l-investiment f'dan is-settur u mistennijiet lestow 19 il-proġetti ieħor ta' spazji miftuħa. Dr. Abela saħaq li b'dawn il-proġetti tkun qed titjib il-kwalità tal-ħajja tal-familji waqt li pajjiżna ikun ta' kwalità. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni ta' Ġnien Spencer fil-Marsa kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli.